Fis-seklu 17 Ġesu inqeda b'soru umli ħafna, Margherita Maria Lacocque, soru Franċiża, biex jitlob lill-Knisja li ssir din il-festa. Festa li xtaq li tiġi dedikata lill-qalb tiegħu, lill-qalb ta' Ġesu. Bil-qalb nifhmu il-personalità ta' dak li jkun. Aħna l-Maltin għandna l-istess użu tal-kelma qalb meta nirreferu għal xulxin dak persuna ta' qalb tajba, għandu qalbu tajba, qalbu tad-deb. Meta ikun naqra riħisfel ngħidu għandi qalbi sewda. Il-qalb huwa l-jien tal-persuna. Inti min inti? X'qalb għandek? Għandek qalb? Toffendi l-om u kull missierek għandek qalb, hekk nitkellmu aħna. U meta nifhmu li l-qalb ta' Ġesu għal-jien tiegħu, allura nifhmu wkoll x'qal hu stess dwaru nnifsu, italmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Fil-ħlewwa u fl-umiltà Ġesu jiġbor il-personalità tiegħu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna minn l-oħra ifakkarna li fil-mewt tiegħu il-mulej nifdulu l-kustat tiegħu u peress li laqtu il-muskolu tal-qalb tiegħu, mhux il-personalità tiegħu, imma il-muskolu tal-qalb tiegħu għax il-qalb hija muskolu fil-ġisem tagħna, minn dak il-muskolu ħareġ demm u ilma. Xi mod isseħħ dik il-kelma sabiħa li għallimna il-poeta nazzjonali Dunkarm fl-innu tal-qalb ta' Ġesu, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Meta b'daqqa tal-anza nifduk. Għalhekk rajna l-Vanġelu tal-Passjoni minn San Ġwan, il-Fizzjan Ruman li jinduna li Ġesu ta' Nażaret miet, reħa ruħu fidejn il-missier u jinfidlu l-kustat tiegħu. U joħroġ demm u ilma, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Meta b'daqqa tal-anza nifduk. Kemm huma kliem għażiż, kemm għandna bżonn nifhmu dan il-kliem. Lil-mulej fil-qalb ħelwa u umli tiegħu iħobbna sal-aħħar qatra ta' demmu. Id-demm preżenti fl-Ewkaristija, il-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Id-demm huwa wkoll il-ħajja. Għalhekk meta waqqaf l-Ewkaristija Ġesu ma żilx biss il-ħobbs li jitbiddel fil-ġisem tiegħu, imma żel ukoll l-inbit li jinbiddel fid-demm tiegħu. Id-demm huwa il-ħajja. U allura fl-Ewkaristija Ġesu jrid jagħtina il-ħajja tiegħu, jagħmilna sehem il-ħajja tiegħu. U l-ħajja tiegħu hija dejjem il-ħajja tal-imħabba. Nikkonkludi b'eżortazzjoni bistedina li għamilna l-Apostlu missierna li hija importanti mhux biss illum imma f'kull jum tas-sena jgħidilna niżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuq l-imħabba ibnu ħajjitkom. Mela jien min jien naħsibha kif naħsibha, jien tal-li ma kulur jien ħatifmuni, il-kejl veru ta' ħajti huwa dan. Jiena qed inniżżel l-eruq tiegħi fl-imħabba, kif naħseb, kif nitkellem, kif naġixxi, kif nittratta l-proxmu. Qiegħed nibni ħajti fuq l-imħabba. Din il-parroċċa għażiża tradizzjonalment hawnhekk ħallija l-festa tal-qalb ta' Ġesu hija ċċelebrata
għal dawn is-seklu żgur. B'solennità kbira dan il-mant li sar fi żmien il-mibki ta' Bib Żammit bil-kontribuzzjonijiet tan-nies ta' Ħallija bib kienu jiġbru għall-mant tal-qalb ta' Ġesu u li għadu jintrema kull sena għall-qalb ta' Ġesu. Da kollu għaxida ta' mħabba, ta' devozzjoni, ta' għażliet li għamilna fil-ġenerazzjonijiet. Se jkunu l-għażliet li nagħmlu illum u għada u pitada. Ta' qabil nagħmlu l-għażliet tagħhom. L-għażliet tagħna f'idejna. U l-aqwa għażla hija li nniżlu l-eruq tagħna fl-imħabba u fuqha nibnu ħajjitna.